Fil-Partit Nazzjonalista hemm nuqqas taqbil serju dwar l-attakk feroċi li fetħed Daphne Caruana Galizia fuq Ikompli, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru. Ikompli li fl-aħħar ġimgħat kien jeħtieġ kura medika f'għajnejh. Daphne Caruana Galizia kitbet bla ebda skrupli fuq Ikompli u tant ivvintat fuq il-kundizzjoni medika tiegħu li qalet li se jmut. Skandalizzati bl-istil, esponenti tal-Partit Nazzjonalista waslu l-messaġġ li dan mhux il-mod kif għandha ssir il-politika. Saħansitra Caruana Galizia nnifisha kitbet fuq il-blog li hemm min fil-Partit Nazzjonalista mhux jaqbel magħha. Iżda il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil mhuwiex wieħed minnhom. Għamilha ċara li lil Daphne Caruana Galizia ma jridx jurta u saħansitra ħaħsieb li fil-mument tal-ħadd jintbagħtilha messaġġ ċar biex tkompli f'kitbietha bl-istil li qabdet. B'hekk fil-faċċata kienet Jippubblika ta' Storja li tgħid li Joseph Muscat irid lil James Piscopo Chief of Staff f'Kastilja. Dan biex kompla jibni fuq il-gidba ta' Caruana Galizia li kiex Ikompli mhux tajjeb għax-xogħol. Però dlonk iċċaħda minn Kastilja. Fl-istqarrija ntqal li l-istorja li deret fl-organu uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista dwar il-kariga ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru hija fake news. Fi kliem ieħor gidba mill-bidu sal-aħħar għall-uffiċċju tal-Prim Ministru li ċara li m'hemm l-ebda vakanza fil-kariga ta' Chief of Staff. Bl-istess kliem iddeskriva l-istorja James Piscopo innifsu li ċaħadha permezz ta' tweet. Intant minn barra l-gideb tispikka wkoll l-insensittività. Insensittività li saħansitra spiċċat id-dejja uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Fuq Facebook id-deputat Antoine Borġ kiteb li jekk kitx Ikompli qed jaffaċċja diffikultajiet mediċi wieħed għandu jaħseb fih u jitlob għalih, għax fil-ħajja hemm iktar mill-politika. Naturalment, il-kumment tiegħu ġab reazzjoni. Fuq Facebook xi ħadd ġibidlu l-attenzjoni li mhux jirraġuna bħal Daphne Caruana Galizia u għalhekk qallu well done. Antoine Borġ irreaġixxa u qallu grazzi. Iżda dawk li jaħsbuha bħal Borġ u tkellmu internament fil-partit qalgħu ċanfira u biex jagħmilhom ċara li qed jappoġġja kitbiet Daphne Caruana Galizia, il-kap qabbad lil ta' madwaru biex jassiguraw li fil-faċċata tal-Mument ikomplu jibnu fuq dak li qed tikteb il-blogger nazzjonalista. Bl-istorja tal-Mument ġiet miċħuda f'tebqatajn.